Għalda. Għawda ċen siment, signora. Irriċ kora sement. Għaddi minn hemm ruħi jidħol. Daħal jew, ejwa daħ. Għajdi sinjur xandek zon ruħi. Signora, għedin Għanab. Għajdli. għedin namlu Eh, ċensiment fuq il-familja. ejwa. U nishtiq namillek xi domandi. Eh. Nishtiqek waġibni. Ruħi fuq il-familja tan ħadd ma jistajt xejn taf għax aħna serji. Ejva. Signora, minix najt li mintomx nisserjen. Eh. Ma nishtiqek wieġeb għad-domandi tiegħi. Ara ruħi, fejn naf u fejn ma nafx, u d-dom taf għax naħsel kollum kien. Se tieħu banju, signora? I kon se ngħidlek għad-dar qed ngħidlek u mhix paroli dopplu sens ta'. Skużani, signora, ara biex nibda l-ewwel domanda. Għajt. Tista' tgħidlek kemm tinsabu f'din id-dar jekk jogħġbok? Ara ruħi b'din id-dar ninsabu 8. Ejva, jiena r-raġel 6 tfal, 5 sobien u tifla kbira. Ejva. X'ismek kien bil-ħaq, signora? Jiena tolli ruħi. Tolli Zara. Tolli żgħar. Ejva. Ir-raġel x'ismu? Raġel zakkew, ejva. Ejva, xobuna ta' qattani. L-qam tal-familja ġifieri dan. Ejva. Ir-raġel x'jaqla fil-ġimgħa, signora? Kull-jum jaqla jaħastra xaħdem fid-dranaċ ruħi. Tinterpretani x'ħasin, signora jogħġbok? Mela Għal-paga qed ngħidlek. Paga. Paga għandu 29 issa, barra li sibxi skartatura u kol. Ejva. Tfal x'jagħmlu, signora? It-tfal, għandi jara. Għandi erba l-iskola. Ejva. Tifel fabbrika u t-tifla kbira taħdem ġo nightclub. Tkanta, signora? Tkanta. Dik mur taħsel post fil-odok mini, mela tkanta. Iħmiċ liħallu n-nis fil-axija. Kera. Kera. Ekri tisema Klarus tajdila kera u kol. Il-kera ta' d-dar qed ngħidlek kemm tħallas, signora? Kera Kera tifla. Ejva, kera ta' dar ħanajdlek kara, kelli għaxalliri. Ejva, imma sit il-kera nirratteħ poplasija se jagħmel il-50. Ejva. Annimali hawn, signora? Ta' fuqna ruħi. Signora, annimali, vuol dire Skużani, klieb taf. jaqtate, signora. Skużani, taf. Għax annimali vera, taf. Għax meta nkun se nistreftit wara l-ofsinar, joqogħdu jdoqqu l-istergo u ma ħallux nalaqaj maj. Ejva. Xi appara ġdid dan. Klieb jaqtate, signora qed ngħidlek jien. Insomma, kelli qattus fil-bit ħallista jinqala u kelli kell tal-but u għalli meta mort nixtru għan tal-grocer. Tajjeb. Inti mad-darbis qiegħda, signora? Ejva, maddar ruħi. Kem naqbes qabsa tant tal-grocer, ġirja sal-knisja u l-ura d-dar u x'tamil. Il-ħilliberu kif qattaw? Fil-ħin liberu, noqdu nilabu t-tambla fil-kantoniera. Noqdu najdu fuq dik u fuq l-oħra. Ejva. Fuq il-television, kif xitħobbu taraw, signora? Jina l-Malti nħobb nara. Leru, ħex meta ġiet tifel il-kbir u dawallu fuq tal-kanal 5. Tajjeb. Sewa. Fil-bank hemm xi ħaġa, signora? Iżgur għandi s-setta li kellu l-odda tar-raġel. Naħseb li ma fimtnix, signora Zara. Mela xo xitri. Għal-flus li hemm fil-bank qed nirreferi għal-finanzi hemm xi ħaġa. Flus, leru, kollox taħt il-maduman, qiegħed jiena. Għal-frisk mela. Mela. Ara. Dwar il-ħajja, x'għandek xi tajt? Xejn ruħi għax ma nafx naqra. Mhux għall-gazzetta u qed ngħidlek jien għall-ħajja ta' kuljum. Ta' kuljum, u hija dejjem ftaħna l-andabulu bejf ta'. Ejva. Għadkelkom xi mart fil-familja? Le, grazzja tal-laqat, imma dejjem rasit tektik li ta' fl-ħat tax-xari. Ejva. Sifirtu xi darba, signora? Ejva, darba morna sawdex kena niġu lura. Għaliex? X'qabduna bit-drogi. L-ikla favorita tal-familja, xeni, signora? L-ikla minestra jena u t-fanni iklu ruħi. Il-raġel xo jikol? In-nisa ruħi, x'ma xera waħda ma jikolix. Għadċaħat mill-familja tijak tal-qorti, signora? Kolla kemm aħna ruħi. Mela xamiltu? Għax iġġilidna ma taħdejna, tajt l-għodnija barra. Issa, bqajtu hekk jibudnija barra u miġġildi? Insomma, sarranġajna daqxie għax waħal tal-abiljuhu. Ejfa.
Isma' ruħi inti xej ħafna mistoqsijiet personali ta' għamil li pjaċiru tlaq lil barra taf. Signora, Għax ma jena- se xawatulu l-qalsiet il-raġel ara. Staqt namillek xi domandi oħra, ma jekk inti tħoss li qed niskomodak. Iva, jiena tiskomoda immur ħafna u tiddejjaqni l-uħda l-pressure bizli. U l-komplament tal-ġurnata tajba. Bilħaq ħallejt il-fita qattarli. Ara tizloq li tafi. Ara ħaniġi warek ma tmux taqali ta' ruħi. Kien jiġi l-iskola miegħi. U għamel ħabta msiefer insomma dan. U millux rajtu l-belt. Għatlu għaw paċek, għax paċek kien jismu. Għalli u għek, għalli kif int. Għatlu mux ħazin, għan nidħlu f'kafe, nieħdu xi ħaġa, nieħdu kelmtejn. Għatlu nidħlu. Niftakar da kien għal tqajt miegħu, kien għaddej rieħ ma ngħidilkomx, ja? Bdejna nitkellmu u ma nafx kif, id-diskors ġiew u għalli li kien għadu kif xtara karozza ġdida. Dan paċik twebbel li joħodni dawra bija, ma stajx neħles minnu. U ma għadx kwit qabel ftehemna illi l-għada jiġi joħodni dawra. L-għada fil-ħodu għax id-disa nisma l-ħorni doq wara l-bib. Ħriġna, irkibna l-karozza u tlaqna. Tlaqna, u paċik ġibet li xat li l-port il-kbir. Dak il-ħin ma kienx moment li saqna lem. Kien hemm vapur inqata minn mal-baga. Beda tal-lajnuna. Paċik, baqqa ċassat li l-vapur, ma kienx jaffe aħna sejrin u bqajna deħlin ġo arblu. Għaddiju karozza u għaddiju kollox, jena qalbi bitħabba 6-6 biex xok. Ftit wara ġiet l-ambulanza u kaxkritna lejn l-isptar. Darba minnhom meta kont l-isptar. Xlomt, għax l-isptar domna ta' wasalna malajr, pero ma konniex nafu meta se noħorġu. Xlomt, illi bdejt vjaġġ fuq il-ferrovija. Pero ma domx niġri wista, għax il-ħosta sirena ma ġab niftijaj. Wara xi 15, il-liċenzjawna mill-isptar. Ħriġna u dan paċik ma stajt neħles minnu bxejn. Twebbel li joħodni r-razzetta ħuħ. Morru għatlu, ċempilli. Uftemna l-ġurnata. Dakinhar ġalja bil-karozza, rkibna u tlaqna. Kif wasanna, għazil ħanna tħalna, nsibu ċorma tiġi ġiet id-durmana. Illi maħħom kellhom il-fliles, intendi, U ma setax jonqos illi kien hemm anke srieda. Imxejna ftit ieħor u tajna titwila aħmar. Li ħleħ kellu żiemel sħajltu qed ikellmu jien. Ma domniex nisimgħu miss għax ma ġibdilna l-attenzjoni werżieq jew grillu. Imxejna passajn oħra u tajna titwila d-dundjan. Peress illi kellu razzja kbir paċik, ma setax tonqos lassa u xek. Allura fuq il-bed kellu daqsxejn ta' kelb ma ngħidilkomx.
U ġorokna jela ix-xemx kien hemm daqsxejn ta' qattus. U f'daqqa waħda ġogaġġa nara kokka ċassata lejna. Jiena għattilkom li paċek ħadni razzett. Pero kif konna hemmhekk bdejt naħseb jiena qed hawnhekk dan żu għandu mhux razzett, għaliex anka volpi kellu hemm. Kif konna qed naraw il-volpi? Naraw daħna sewda tiela minn wara l-kamra. Edna qabad x'imkien. U malari konfermajna ħsib tagħna għax titwara nisimgħu l-fire engine. Dak il-ħin daħal ir-razzett ħu paċik. U beda jberraq lejna paċik għalli ħeren ħaffu naqat għax ma jħux peċer jara n-nisa u dak. Għatlu ranġinti u ħaffifna l-pass u tajna titwila l safar. Il-ħamim. U bdejna il-mixja tagħna l-ura. Tajna titwila l-baqra. U temmejna d-dawra tagħna mal-ħanżi. U ħriġna, rkibna l-karozza u tlaqna. Paċek beda jsuqsaw għan frenat, Mbżan nizlu f'saqajja jien. Pero ma damx wista, għax ma l-arħadna panċet. U tistaw taħsbu konfuzjoni nqalet kulħadd irid jgħaddi u ma jistax. Zobenna sama di ġus, tata.